Għaqdiet mhux governattivi u santwari li jaħdmu favur l-annimali ser ikunu eliġibbli li jibbenefikaw minn 85,000 euro fondi li ser jitqasmu skontat ta' prioritajiet imqasma fi 3 skemi. Waqt it-tnedija tal-fondi, d-direttur għall-ħarsin tal-annimali Joseph John Vella spjega kif l-ewwel skema tammont tal-24,000 euro, massimu ta' 3,000 euro għal kull għaqda. Bil-fondi jkunu allokati għal titjib fil-ħarsin tal-annimali permezz ta' riċerka, workshops u inizjattivi għal komunità. Kompla jispjega li t-tieni skema laħaq il-35,000 euro, massimu sa' 5,000 euro għal kull għaqda għal proġetti favur kura tal-annimali u taħriġ flimkien ma' titjib ta' servizzi għal homing. Għat-tielet skema ser ikunu allokati wkoll 25,000 euro, massimu ta' 2,000 euro għall adozzjoni u spejjeż konnessi ma' trasport, konsulenza u servizzi tal-fostering tal-annimali. Għalli dawn l-inizjattivi huma l-kol intenzjonati sabiex jtejbu sosten tal-organizzazzjonijiet mhumiex governattivi li jaħdmu favur il-benessere tal-annimali. Il-Ministru għal-Bidja u Sajd Anton Refalo qal li l-iskemi huma kruċjali l-operat tal-għaqdiet li jiffaċċjaw diversi spejjeż biex ikunu jistgħu laħqu mal-ħtiġijiet tal-annimali. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li dawn l-otjiet fiskali għandhom iservu biex fost l-oħrajn ikunu modernizzati l-postijiet u santwari fejn jinżammu l-annimali u anki biex jinxtara l-apparat meħtieġ għal kura tal-annimali. Għalet li 15 laqda mhux governattiva kienu diġà benefikaw minn fond li kien allokata l-istess kopijiet fosthom għal kampanji ta' edukazzjoni u għarfien ikel tal-annimali, mediċini u servizzi veterinarji.